Il-Gvern ħabbar pjan importanti ta' żvilupp u reġenerazzjoni tal-Isptar Ġenerali Għawdex f'konferenza l-aħbarijiet mill-istess sptar il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Abela spjega li parti minn dan il-pjan se jara l-iżvilupp ta' sptar akut ġdid. Il-Ministru spjega li l-pjan ewlieni ta' dan il-pjan u l-Gżira Awċija ikollha infrastruttura medika moderna biex ikompli jingħata servizz ta' kura tas-saħħa tal-ogħla livell f'Għawdex stess. F'din il-konferenza l-aħbarijiet ġie spjegat li dan l-isptar il-ġdid se jkollu 400 sodda. Dan ifisser li se jkun irdupjat l-ammont ta' kemm jilqa' fih l-isptar ta' Għawdex. Il-Ministru Abela spjega se jkun qed jinkludi dan l-isptar il-ġdid. Ovvjament servizzi anċillari bħal Malta Historic Car Park, ċentru ta' riċerka, ċentru ta' riabilitazzjoni, ċentru ta' CDAU u Anatomy Center. Il-Gvern qed jippjana li hawnhekk jinvesti 153 miljun euro minn diversi sorsi. Il-Ministru Abela kompla jisħaq li grazzi għal dan il-pjan mhux biss se jitjieb u jingħata servizz tas-saħħa tal-ogħla livell imma se jkunu qed jinħolqu numru ta' impjiegi ġodda u ta' kwalità għall-Awċin. Sostna li l-Gvern kontinwament qed jibqa' jaħdem u jiżgura li l-Awċin ikollhom is-servizzi tas-saħħa kollha neċessarja provduti fil-Gżira stess mingħajr il-bżonn li jaqsmu il-fliegu għall-kura.